Jumejn qabel ma Malta tiftaħ b'mod sigur għall-istaġun turistiku, il-Prim Ministru mexxej laburista Roberta Bela qalet iħares il-qudiem b'ottimizmu u b'kawtela. Fi programm ta' diskussjoni l-ħadd filgħodu, Roberta Bela semma l-importanza tas-settur turistiku li huwa sors ewlieni għall-ekonomija ta' pajjiżna li minnu igawdi kulħadd. U l-kuntest huwa wieħed li rridu noħolqu nibqgħu noħolqu dak il-bilanċ li dejjem imxejna fuqu fix-xhur li għaddew ta' bejn is-saħħa, il-protezzjoni tas-saħħa tan-nies dik tibqa' ewlenija u l-protezzjoni tal-ekonomija. U x'inhu huwa l-vantaġġ li għandna llum? Il-vantaġġ kbir li għandu dan il-pajjiż huwa li għandu ħafna mill-popolazzjoni tiegħu illi hija mlaqma. Mela hemmhekk aħna se nkunu nistgħu nħarsu lejn ftuħ ta' dan is-settur tant importanti b'mod sigur. Il-Prim Ministru elenka l-għajnuniet tal-Gvern lil dan is-settur kruċjali fosthom bil-vouchers, il-wage supplement u l-investiment 20 miljun euro biex jgħin lil dan is-settur jirpilja fi żmien li ġej. Dan is-sentiment esprimuh ukoll rappreżentant tal-lukanda ewlenija fid-diskussjoni mal-Prim Ministru. Iżda tagħmel kuraġġ għal dak li qed jiddubita għandu xi jiftaħ. Dawn huma kollha passi miżuri li jagħtu kuraġġ lill-industrija tagħna li ma tħossokx qiegħed waħdek. Il-Prim Ministru semma l-fatt li pajjiżna laħaq l-immunità l-COVID-19 li ġiet ċelebrat fuq livell Ewropew. Ġie ċelebrat fost il-mexxejja Ewropej anke fid-diskussjonijiet li kellna flimkien ferħu bil-fatt li Malta laħqet kienet l-ewwel pajjiż fost l-istati membri li laħqet il-herd immunity. Jiġifieri 70% tal-popolazzjoni adulta tagħna li ħadet imqar l-ewwel doża tal-vaċċin. U sinċerament ferħu magħna. Dr. Bela ħabbar ukoll il-Gvern lesta kull tip ta' ħidma dwar iċ-ċertifikat tal-vaċċin li se jagħti aċċess ukoll għall attivitajiet li jsiru f'pajjiżna. F'pajjiżna għandna kollox lest, kollox. Jiġifieri ċ-ċertifikat tal-vaċċin ta' pajjiżna lestejna kull aspett minnu. Dan għamilnieh għaliex mhux għax ħlomna one fine day u għad nara irridu nibdew naħsbu fuq kif se nikkoordinaw iċ-ċertifikat tal-vaċċin. L-ewwel nett hemmhekk erġajna konna aħna illi konna fuq qudiemnet li fuq livell Ewropew imbuttajna dan il-kunċett ta' ċertifikat tal-vaċċin. Jorgen Sunes, frontliner u parti mit-tim li timexxi l-programm ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna għal kif diġà jinbiss wara li l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat l-użu tal-vaċċin tal-Pfizer għal tfal ta' bejn 12 u l-15-il sena. Ħafna ġenituri f'pajjiżna qegħdin jistaqsu minħabba tilqima għal uliedhom. Dan ġanna rispons ta' daw il-ġenituri. Ovvjament daw il-ġenituri ta' daw it-tfal għadhom kemm inkisbu mal-cohorts li ġala għamnihom. Ovvjament ġanna rispons għalihom il-għara kif taf inti ġej is-sajf, ovvjament kulħadd jixtieq isiefer, kulħadd jixtieq joħroġ barra minn Malta. U talbuna anka biex naraw meta daw ħajkun il-perjodu da dawn laqmuhom. Il-Prim Ministru rimarka l-ħidma sfiqa waqlija tal-Gvern biex jassigura biżżejjed dożi tal-vaċċin għall poplu Malti u Awċi u ringrazzja lil ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa.